Edina unek mifruda f'żewġ fazzjonijiet. Mhux qed ngħid l-ebda sigriet il-partit illum huwa maqsum f'żewġ fazzjonijiet. Għaliex dan il-partit inqasam f'żewġ fazzjonijiet? Għaliex ħallejna lil dan il-Partit Nazzjonalista imur għall-elezzjoni f'Mejju li għadda b'diviżjoni interna? Hija inaċċettabbli li dan il-partit qed ikun imxekkel minn ftit li jakkosta kollox mhumiex qegħdin jonoraw il-vot demokratiku tat-tesserat. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.